L-iskema ta' roħs fil-prezzijiet li ġiet imħabbra mill-gvern fil-ġranet li għaddew laħqet kritika qawwija minn diversi esperti fil-qasam. Dan għaliex fil-verità l-effett ta' dan ir-roħs ftit se jinħass mill-Maltin. L-esperti spjegaw li huma biss 15-il tip ta' prodott li mistennija jorħsu fi stabbilimenti li se jissieħbu f'din l-iskema. Fost oħrajn chips, brokkoli, spinaċi u piżelli friżati. Dan fil-waqt li ħafna affarijiet ħallew barra minn din il-lista. Fosthom il-ħobs u l-ħalib frisk, bajt, żejt, butir, ġobnijiet, priżet, ħaxix u frott frisk u affarijiet essenzjali oħrajn. Stħarriġ li sar mit-Times of Malta jindika nuqqas kbir f'din l-iskema. Diversi supermarkets kbar diġa għandhom prodotti tal-ikel varji bi prezz ridott. Allura l-bidla fil-prezz se tkun verament minima. Peress li l-pjan tal-gvern u li jkun hemm roħs ta' 15% fuq il-prezz rakkomandant. L-eżerċizzju bbażat fuq informazzjoni mogħtija minn esperti fl-industrija sab li fil-waqt li xi oġġetti diġà jiswew lill-konsumatur ferm inqas mill-15% roħs illi ħabbar il-gvern, oħrajn huma prezzati f'livelli simili għat tnaqqis ippjanat ta' 15%, bħal tipi differenti ta' crackers, ton ta' żejt u ħalib long life illi kollha jistgħu jinstabu bi prezzijiet kemm xejn orħos mit-tnaqqis ippjanat f'diversi supermarkets kbar madwar Malta u Għawdex. B'dawn il-prezzijiet imraħsa komplew l-esperti, xorta waħda l-familji Maltin u Għawċin qed iħossu d-daqqa tal-għoli tal-ħajja. Sa dan it-tant prodott bażiku ieħor li huwa l-aġin diġà nsibuh bi prezz ferm inqas mill-prezz rakkomandant ta' 15%. Dan hekk kif preżentament tipi differenti ta' aġin jiswew bejn 30% u 40% inqas mill-prezzijiet rakkomandanti. Intant affarijiet bażiċi li jintużaw kuljum bħal bajt, ħobs, żejt, salzett, priżet, ċereali, ħelu, ross, bottijiet tal-preserved u ikel tal-annimali mhumiex inklużi f'dan ir-roħs u għalhekk mhux mistennija li jorħsu. Dan apparti li lanqas prodotti friski bħal frott u ħaxix li huma essenzjali li wieħed ikollu fid-dieta tiegħu sabiex iħawru plazzħun bħal minestra, soppa tal-armla u kusksu mhumiex inklużi fl-iskema tar-roħs fil-prezzijiet. Fil-waqt li lanqas il-lanċ tipiku għat-tfal, ċoja ħobża perżut u ġobon blaq ta' butir, mhux se jorħos. Għaliex l-ebda oġġett imsemmi ma huwa se jorħos. Apparti minn hekk hemm detergents, nappies, karta iġenika u oġġetti għal kura personali li kollha mhumiex se jorħsu.